Għandu 28 sena u jaħdem fl-informatika. Xogħlu jibni l-websites u jipprogramma l-apps diġitali, iżda jistqar li qatt ma kellu l-ħsieb li jfassal app għat-tagħlim tal-Malti. Dan sakemm it-tfajla tiegħu il-mentat li qed issiba diffiċli ssib riżorsi online biex titgħallem il-Malti. Tfajla tiegħi barranija u kienet qed tfittx modijiet kif titgħallem il-Malti u kienet bdiet issiba diffiċli biex tara kif ħad titgħallem mod sempliċi. U ma nafx kux biex tiċċajda ma qalt li bissek tagħmel mobile app biex indiens ikunu jistgħu jitgħallmu l-Malti. U x'in qalt li jekk ġiddi l-idea u naħdem mill-ewwel. Sibt li hija diffiċli biex issib informazzjoni biex titgħallem il-Malti online fuq l-internet u rid nagħmel xi ħaġa li ssibha iktar easy u faċli biex xi ħadd ikun jista' jitgħallem il-Malti. Ma' TVM News, Dieter Paċ jispjega li l-app tinkludi taħlita ta' eżerċizzji. Eżerċizzji li inti tkun tista' tqabbel il-kliem jew tispelli jew titranslateja. Però qudiem ħajkun hemm iktar u nibni iktar fuqha. Din l-app tinkludi repertorju ta' mużika Maltija li apparti tpaxxi l-widnejn għandha l-għandi toffri mezz ieħor sabiex persuni barranin isuru familjari mal-sienna. Mistoqsi dwar ir-rispons li kellu sissa, il-fundatur ta' din l-app fissru bħala b'saħħtu ħafna u qal li bosta adolescenti u adulti diġà qed jagħmlu użu minn din l-app ġdida.